Ippreżentata mozzjoni ta' sfiduċja fil-konfront tal-Ministru Austin Gatt mid-deputat Nazzjonalista Franco Debono. Fil-mozzjoni hemm elenkati raġunijiet għalhekk tintalab ir-riżenja ta' Austin Gatt. Debono jsemmi l-mod żbaljat, maġġel u mingħajr il-konsultazzjoni adekwata li bih ittieħdu deċiżjonijiet ħżiena li tinħareġ sejħa l-privatizzazzjoni ta' 34 car park. Jgħid li dawn id-deċiżjonijiet ħżiena possibilment ittieħdu mill-istess nies li huma ħatja mill-fjask tar-riforma tat-trasport pubbliku, inkluż Austin Gatt. Fil-mozzjoni Debono jgħid li din il-mozzjoni qed jippreżenta għaliex Lorenz Gonzi ripetutament iddikjara li kull deputat għandu jaffaċċja l-konsegwenzi ta' emilu. Iżda dan il-prinċipju l-Prim Ministru japplika b'mod diskriminatorju. Debono jgħid li Gonzi naqas milli japplika dan il-prinċipju tal-inqas darbtejn fil-konfront ta' Gatt fil-każ tal-BWSC kif ukoll fil-każ tar-riforma fit-trasport pubbliku. Dan kollu juri li l-Prim Ministru huwa sod mażżajr u dajjef Austin Gatt. Iżid li ċerti ministri qed jgħaddu bħal romblu għax huma konxji li jistgħu joqogħdu fuq il-lejaltà ta' backbenchers li jibżgħu minħabba magna ta' terrur operata min nies qrib il-Prim Ministru. Debono jżid li biex f'pajjiżna tiddaħħal kultura ta' responsabilità ministerjali qed jippreżenta din il-mozzjoni ta' sfiduċja fil-Ministru Austin Gatt li naqas milli jirriżenja meta vot ta' sfiduċja ieħor kontrih m'għaddix biss grazzi għal casting vote tal-Speaker. Min-naħa tiegħu f'kummenti mal-Maltatoday, Austin Gatt għalli m'għandu l-ebda intenzjoni li jirriżenja.